Il-ġurnal The Times fil-verżjoni online tiegħu ippubblika korrispondenza elettronika li għaddiet bejn uffiċjali għolin tal-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali u l-President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsiem Malti, Dr. Olvin Vella, jimsħaħ qabel tħabbret l-aħbar ta' twaqqif taċ-ċentru u l-ħatra tas-Sinjura Norma Saliba biex tmexxi l-istess ċentru nhar il-11 ta' Awwissu 2023. Dan juri li meta Dr. Vella lill-mezzi tax-xandir fl-14 ta' Awwissu 2023 u qal li la kien jaf dwar it-twaqqif taċ-ċentru u lanqas dwar l-isem ta' Norma Saliba u kienet jgħid xi ħaġa li ma kienitx minnha. Fl-istess kummenti Dr. Vella kien faħar iż-żewġ deċiżjonijiet u deskrivihom bħala sorpriża sabiħa. Minkejja dan il-ħamis li għadda l-istess Dr. Vella ippreżenta protest ġudizzjarju kontra l-Ministru Bonnici fejn dan allega li ma kien jaf b'xejn u li ma ġiex ikkonsultat u allura għax ma kienx konsultat kollox huwa null u invalidu. Il-korrespondenza elettronika pubblikata fil-ġurnal The Times turi li fit-8 ta' Awwissu 2023 turi kif is-Segretarja Permanenti tal-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, is-Sinjura Joyce Demek, għaddiet kopja tal-avviż legali li kien għadu f'format draft mhux iffirmat. Fl-istess korrispondenza elettronika hemm referenza għat-taħdidiet li kienu saru dwar is-suġġett fil-jiem ta' qabel. Fl-istess artiklu ġiet ippubblikata korrispondenza elettronika oħra, din id-darba bejn l-uffiċjal tal-komunikazzjoni tal-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Bernice Farrugia, u Dr. Olvin Vella li seħħet l-għada, jiġifieri fid-9 ta' Awwissu 2023. F'din il-korrispondenza l-uffiċjal tal-komunikazzjoni batet it-test lil Dr. Vella tal-istqarrija kif kienet se tiġi pubblikata. Għad-domanda li għamlet l-uffiċjal tal-komunikazzjoni jekk setgħetx tmexxi, Dr. Vella wieġeb iva mela. Fil-fatt l-avviż legali u l-istqarrija ġew pubblikati fil-11 ta' Awwissu ta' wara. Il-ġurnal The Times jgħid li f'ebda mument f'dawn il-jiem kollha ma' Dr. Vella wera xi oġġezzjonijiet jew nuqqas taqbil jew talab li jsiru xi laqat. Anzi jidher li Dr. Olvin Vella kien mhux biss ikkonsultat imma wera qbil. Mhux magħruf għalfejn Dr. Vella biddel il-verżjonijiet 3 darbiet. L-ewwel darba meta fil-konsultazzjonijiet interni bejn il-Ministeru u bejnu ma werix oġġezzjonijiet. It-tieni darba meta qal il-ġurnali li ma kienx jaf b'xejn imma li kien kuntent. It-tielet darba meta bi protest ġudizzjarju qal li ma kien jaf b'xejn u allura kollox null u invalidu. Lan taċ-ċentru tal-Malti u li jippromuovi l-sin Malti u joħloq għodod ġodda li huma bżonjużi u meħtieġa immens u li pajjiżi oħra ilhom ħafna li wettquhom.